Merħba għal dan it-tieni staġun ta' Kitbiet Minsija. F'din is-sensiela se nkomplu niskopru kitbiet li mhumiex daqshekk magħrufa il barra mid-dinja akademika. Huma kitbiet ta' meravilja, uniċi u li jiffurmaw parti mill-istorja twila ta' pajjiżna. Kitbiet li sawrulna identità u li qegħdin jistennewna fuq l-ixkaffa sabiex niskopru il-ġmiel li hemm fihom. Fil-programm tal-lum se nagħtu ħarsa lejn il-Kardinal Joaquino Fernández de Portocarrero Mendoza, magħruf ukoll bħala Joaquín de Portocarrero. Joaquín kien ġej minn familja nobbli u distinta Spanjola. Joaquín de Portocarrero kien Spanjol ġej minn familja nobbli importanti Spanjola, twilet fis-sena 1681 miet fl-1760. Kien daħal membru fl-Ordni ta' San Juan, fil-verità il-familja tiegħu daħlitu membru kien għadu tfal, kien għadu ta' madwar 4-5 snin, u ħafna mill-karriera tiegħu għamilha fil-fatt barra minn Malta. L-ikbar importanza li għandu Portocarrero fil-kuntest Malti u appuntu il-kontribut tiegħu għat-twaqqif ta' dik li llum hija l-Biblioteka Nazzjonali ta' Malta. F'żożitu kellu edukazzjoni militari u esperjenza diversi battalji. Ta' 32 sena, Portocarrero mar l-Italja fejn kompla bil-karriera militari tiegħu. Portocarrero kellu żewġ aspetti fil-karriera tiegħu ħanajdu hekk. L-ewwel wieħed kien l-aspett militari, jiġifieri f'żożitu kien studja l-arti militari, involva ruħu f'numru ta' kampanji militari, eċċetera. Naturalment dak iż-żmien l-Ewropa għandek gwerra dejn il-ħin kollu Spanja involuta b'mod intens ħafna. Nafu wkoll li sar saċerdot u eventwalment kardinal. Wara dik l-ewwel fażi ta' ħajtu, wara dik il-fażi militari ħansejħula hekk, Portocarrero ġietu ix-xewqa, ġietu il-vokazzjoni tal-ħajja iktar reliġjuża. U fil-fatt mar jgħix Ruma u hemmhekk sar saċerdot, jiġifieri Ruma ġab is-saċerdozju. Wara ġab is-saċerdozju, Portocarrero involva ruħu ħafna fl-aspett diplomatiku tas-Santa Sede. Jiġifieri issa mill-Portocarrero militari, issa hawnhekk aqlibna għal Portocarrero id-diplomatiku għas-servizz tal-Kurja Rumana. Tas-servizz tiegħu Portocarrero sar ukoll kardinali, ġifieri il-Papa ħatru wkoll kardinal li hija rarità fih dan l-ordni li kellek membru tal-ordni li jsir ukoll kardinali. Wieħed mill-eżempji l-iktar importanti li għandna huwa tal-Grammastu Verdal ħafna żmien qabel illi il-Papa wkoll kien ħatru kardinal. Waħda mill-istejjer kurjużi dwar Portocarrero wara li sar kardinal kienet appuntu il-preżentazzjoni tiegħu. Aħna nafu il-kardinali għandhom ċertu libsa anke fis-seklu 18 għandek dik ngħidula l-mozzetta, dik il-parti li jilbsu fuq spallihom tkun ħamra illi tindika l-offiċċju ta' kardinal ta' dak l-individu. Issa, Portocarrero diġà kien kavallier fih dan l-Ordni ta' San Juan u ħass illi fuq din il-mozzetta u kellu jilbes ukoll is-salib ta' 8 ponot li jindika li hu kien membru fih dan l-Ordni ta' San Juan. Issa dina kienet xi ħaġa illi ma kienitx issir, fis-sens illi l-kardinali kienu jilbsu biss il-mozzetta ħamra mingħajr ebda simboliżmu ta' assoċjazzjoni tagħhom f'xi għaqda f'xi istituzzjoni oħra. Portocarrero żamm qiebes fuq din, Portocarrero insista illi bħala membru tal-ordni famuż ta' San Juan, ordni alla fine kattoliku, ordni li l-kap suprem tiegħu huwa l-Papa, Portocarrero insista illi jibqa' jġib is-salib ta' 8 ponot fuq din il-mozzetta. Ma kienx faċli, jiġifieri kellu ħafna kwistjonijiet ma' Ruma mal-kardinal l-oħrajn, imma finalment għaddit tiegħu. U interessanti illi l-inkwattru li għandna ta' Portocarrero oriġinali jurih li jibes din il-mozzetta ħamra appuntu bis-salib ta' 8 ponot. Portocarrero miet fit-22 ta' Ġunju 1760. L-ikbar kontribut li ta' Portocarrero huwa appuntu mill-lat kulturali. Niftehmu ma kienx l-uniku kavallier, jiġifieri kellek kavallieri speċjalment lejn l-aħħar tas-seklu 17, seklu 18 li jkunu niskolti ħafna,
li kellhom kollezzjonijiet ta' kodba, kollezzjonijiet ta' strumenti, kollezzjonijiet ta' arti, eċċetera. Portocarrero kien wieħed minn dawk. Portocarrero kellu librerija impressjonanti ħafna, qed nitkellmu dwar eluf ta' kodba, kellu wkoll il-kollezzjoni tal-istrumenti matematiċi. Jiġifieri l-ikbar kontribut, l-iktar mod li bih spikka Portocarrero kemm fih dan l-ordni kif ukoll il-kontribut li ta' lil pajjiżna kemm ma tantx kien Malta fir-realtà kien appuntu il-kollezzjonijiet illi inġibu f'pajjiżna. Bħala bniedem kolt li studja fit-tradizzjoni klassika tas-seklu 18, Portocarrero bena kollezzjoni sostanzjali ta' eluf ta' kodba u manuskritti. Fl-1760 meta miet il-Kardinal Joachim Portocarrero, l-kollezzjoni tiegħu ta' kodba u manuskritti kienet tammonta għal 5570 volum, illi dawn huwa ħallihom lill-ordni fit-testament tiegħu. Issa bħala kollezzjoni l-suġġetti li kienu jkopru dawn il-kodba u l-manuskritti kienu varji ħafna. Insibu pereżempju numru kbir ta' Bibji, fosthom anke Bibji bil-Ebrajk, bil-lingwa oriġinali. U suġġetti oħra varji bħalma kienu l-astronomija, l-arti, il-ġeoloġija, il-ġeografija, dizzjonarji ta' lingwi diversi. Kellu wkoll il-Kardinal Portocarrero fil-librerija tiegħu xi kodba illi kienu projbiti mill-Knisja. U bħala kardinal huwa kellu l-permess speċjali mis-Santa Sede li jista' jżomm dawn il-kodba fil-librerija tiegħu. Mal-kodba kien hemm ukoll ammont konsiderevoli ta' manuskritti. Ħafna minnhom jitrattaw l-istorja tal-ordni. Insibu wkoll mal-kollezzjoni li kellu tal-kodba 3 inkunabuli, jiġifieri kodba illi kienu stampati qabel l-1500 fil-bidunet ta' meta beda l-istampar. Matul ħajtu huwa kien sar ħabib tal-Balliju de Tensin, li kien l-ambaxxatur tal-Ordni f'Ruma. Il-Kardinal Portocarrero u l-Balliju Louis Guérin de Tensin saru jafu l-xulxejn u saru ħbieb f'Ruma, fejn il-Kardinal Portocarrero kienet iservi bħala Ministru Plenipotenzjarju għar-Renju ta' Spanja, waqt li l-Balliju de Tensin kien ambaxxatur tal-Ordni għas-Santa Sede. Il-Kardinal Portocarrero kien magħruf diġà dak iż-żmien li kellu librerija tajba ħafna. U kien minn din il-ħbiberija li l-Balliju de Tensin tħajjar biex jibda jibni il-librerija tiegħu personali. Matul ħajtu l-Kardinal Portocarrero kellu xewqa illi l-librerija tiegħu tgħaddi f'idej l-Ordni ta' San Ġwan biex permezz tagħha tinfetaħ librerija pubblika f'Malta. Iżda sfortunatament f'ħajtu din ix-xewqa ma rnexxilux iwettaqha. Iżda fil-testament huwa ħalla l-ġid kollu tiegħu inkluża l-librerija lill-Ordni ta' San Ġwan. Permezz ta' testament, l-Ordni saret is-sit ta' din il-librerija, iżda kellha dritt illi din il-librerija tbieħha biex tkun tista' tieħu l-flus tagħha. Billi de Tensin kien jaf x'valur fiha din il-biblioteka tal-Kardinal Portocarrero, ma rridx illi din tiġi sparpaljata billi tinbieħ. Għalhekk offra lill-Ordni li jixtriha hu, fil-fatt l-Ordni jaċċetta li jixtri l-biblioteka il-kodba kollha li kellu l-Kardinal Portocarrero, u b'ġest nobli għall-aħħar il-Kavallier Balliju de Tensin irregala mhux biss il-biblioteka tal-Kardinal Portocarrero, iżda wkoll il-biblioteka personali tiegħu li kienet tammonta għal 4500 volum ieħor. Dawn irregalhom lill-Ordni bil-patt u l-kundizzjoni illi ikunu f'librerija pubblika li tkun aċċessibbli għal kulħadd biex tista' tintuża mill-pubbliku ġenerali. Bħalma kien jiġri bosta drabi meta membru tal-Ordni jmut, kien isir inventarju ta' dak kollu li jkun ħalla warajh. B'hekk, illum għandna katalgu tal-Biblioteka ta' Portocarrero. Kull ktieb jew manuskritt kien ikollu mniżżel ukoll il-valur stmat tiegħu. Illum il-ġurnata dawn il-kodba għadhom sal-lum jiffurmaw il-maġġor parti tagħhom jiffurmaw parti mill-kollezzjoni tal-Biblioteka Nazzjonali, uħud minnhom huma miżmuma bożda kbira minħabba illi huma imżejnin bl-arma tal-kunjom tal-Kardinal Portocarrero u huma il-nukleo wieħed minn 3
tan-nukleju oriġinali li bih seta' tinfetaħ il-biblioteka lura fl-1763. Portocarrero kellu wkoll interessi xjentifiċi fosthom fil-matematika, il-fiżika, il-ġeografija, kif ukoll il-flora u l-fawna. Portocarrero nafu żgur illi kellu interessi fix-xjenza pura, fil-botanika. Portocarrero tgħix fi żmien fej beda l-ewwel ħiel ta' dak li ngħidulu l-Enlightenment, ta' żmien l-Illuminizmu, fejn ix-xjenza bil-mod qed tavvanza, jiġifieri għalkemm kien qassis, għalkemm kien kardinal bħal ħafna oħrajn, jiġifieri kellhom ukoll dawn l-interessi xjentifiċi. Dan nafuh kemm mill-kodba li kellu, jiġifieri il-kollezzjoni, il-librerija ta' Portocarrero għandek element qawwi fiha ta' kodba ta' natura xjentifika. Portocarrero kellu wkoll kollezzjoni ta' strumenti ta' xjenza, ta' strumenti tal-matematika. Dan nafuh għaliex meta sar l-inventarju tal-librerija tiegħu sar ukoll inventarju ta' din il-kollezzjoni. Qed nitkellmu fi żmien fejn librerija ma kienx biss post tal-kodba, imma kienet ukoll mużew. U dina damet ħafna. Aħna il-Biblioteka tagħna, il-Biblioteka Nazzjonali ta' Malta, damet taqdi l-funzjoni ta' mużew sal-ewwel snin tas-seklu 20. Jiġifieri kellek din l-idea. Allura meta ġew biex jagħmlu l-inventarju tal-kollezzjoni ta' Portocarrero kien hemm ukoll dawn l-istrumenti u niżluhom ukoll. Għandek varjetà u hija interessanti ħafna illa li xtara bniedem bħal Portocarrero kavallier, membru tal-Ordo ta' San Ġwan, x'tip ta' interessi kellu dan. Allura għandek teleskopi, għandek mikroskopi, għandek strumenti ta' kejl, tal-pis, tal-kejl lineari, ġifieri għandek varjetà kbira. Fosthom pereżempju probabbilment l-ikbar strument li kien hemm fil-kollezzjoni ta' Portocarrero kienet dik li jgħidula il-magna pneumatika. Il-magna pneumatika kienet moda fi żmien Portocarrero f'nofs is-seklu 18, kienet speċi ta' magna kbira nsejħulha hekk, fuq kien ikollha bħal globu tal-ħġieġ bħal daqsxejn ta' kmajra tal-ħġieġ. Kienu jagħmlu xi annimal, ġeneralment xi ġurdien, xi annimal żgħir ġo fiha, imbagħad ineħħu l-arja minn ġo dik il-parti magħluqa. U dal-povru annimal imut hemmhekk biex juru l-proprjetà tal-arja u l-kreazzjoni tal-vakum. Jiġifieri kellek daw it-tip ta' magni illi dawna wkoll ta' min jgħid, jiġifieri l-kollezzjoni waslet Malta wkoll. Jiġifieri meta waslu l-kodba ta' Portocarrero, mal-kodba waslu wkoll dawn l-istrumenti xjentifiċi illi kienu wkoll jinżammu fil-biblioteka fejn kellek il-kodba. Għandna deskrizzjonijiet mhux biss fil-katalogu ta' Portocarrero, imma viżitaturi, speċjalment barranin li kienu jiġu Malta, iżuru il-biblioteka u jsemmu wkoll jirreferu wkoll għal din il-kollezzjoni. Jidher illi mill-kollezzjoni probabbilment lejn l-aħħar snin tal-ordni l-perjodu Franċiż jista' jkun forsi anki wara, dil-kollezzjoni teb mix-xena, ma tibqax iktar imsemmija minn daw il-viżitaturi. U hemmhekk allura b'xi mod dil-kollezzjoni intilfet sfortunatament. F'din il-kollezzjoni vasta insibu wkoll diversi koperturi rari. Law ħaġa rid ngħid illi dawn il-kodba kienu tal-Kardinal Portocarrero u dan kien jissejjaħ bibliofilu għal benefiċċju tal-telespettaturi. Bibliofilu huwa wieħed li ġemma l-kodba. Issa tgħid li ġemma l-kodba biżżejjed u barra li kien iġemma l-kodba kien bniedem istruit ħafna wkoll. U Malta għandna xi ftit bibliofili, ftit huma sfortunatament. Però hawn min iġemma l-kodba. Issa dawn mhux biżżejjed iġemma l-kodba trid tistudjahom. Issa dak iż-żmien titqisu wkoll illi il-kodba meta kont tmur tixtrihom mhux bħallhom tmur ġo ħanut tixtrih bil-kopertura b'kollox. Ġeneralment il-ktieb ikun sfus u mbagħad inti tqabbad il xi legatur biex jagħmellek il-qoxra tal-ktieb. Jiġifieri meta aħna naraw kodba ta' Portocarrero, ġeneralment ikollhom
il-coat of arms l-arma tiegħu. Issa fil-1999 konna minna eżibizzjoni ta' legaturi sbieħ li għandha l-biblioteka. U għed minnhom huwa dal-ktieb ta' Portocarrero. Kif qed taraw għandu l-arma tiegħu. Dak juri li kien tiegħu. Issa jista' jkun illi jkun regalawlu xi ħadd u biex jagħmillu kumpliment jagħmillu l-arma tiegħu wkoll, ġifieri noqogħdu attenti fil-biċċa xogħol. Imma ħafna drabi kien iqabbatu legaturi biex jagħmlulu l-qoxxa tal-ktieb. Infatti da bħala stil huwa stil Taljan, Ruman fil-fatt. Id-deb li għandu nista' ngħid illi dan. Sa dan meta għamilna l-exhibition wara minnhom ġew kaxxa għaliex. Jekk taraw fil-arma hemm isu skur. Dak huwa fil-fatt mhux deb imma fidda u l-fidda ma' żmien tiswied. Sa dak m'għandekx naddafax, jekk naddafa jiġi joħroġ il-fidda ma turet tneħħi mill-fidda wkoll. Allura aħna noqogħdu attenti kif nuħdu ħsiebhom dal-affarijiet. Meta jkun xi ħaġa ta' preġju u da kważi l-preġju żed qiegħed fuq il-kopertina milli x'fih ġewwa, dana irdu attenti u l-aħjar nagħmluhom ġo kaxxa. Infatti kif qed taraw hawn dana sar ġo kaxxa biex inti talqu ġo l-kaxxa u ma jkunx hemm la dawl u la trab li jista' jagħmel ħsara l-ktieb. Issa hemm minnhom li huma ta' Portocarrero, m'għandniex il-lista kollha, imma minnhom li jista' jkun li kienu ta' Portocarrero. Hemm oħrajn illi kienu dedikati lilu u l-biblioteka għandna wkoll minnhom, jiġifieri. Insibu wkoll numru ta' mapep. Wieħed mill-ktieb sbieħ li għandha l-biblioteka huwa Specchio dei Naviganti. Dan huwa manuskritt illi jġib il-postijiet fejn kienu jbaħħru. Ġifieri Portolan, ġifieri ħafna drabi min kien jinnaviga kien ikollu bil-fors fuq u abbord Portolan biex huwa jkun jista' meta jidħol il-port ikun jaf fejn hemm xi sikek, fejn hemm dan biex ma jaħbadx ma jerreq il-bastiment. Tifhmu li dak iż-żmien il-kaptan kien responsabbli tal-vapur, ġifieri jeriqlu u jrid iħallas għalih. Barra minn hekk kellu r-responsabilità tan-nies li hemm fuq abbord. Issa, dak li kien juża abbord ma kienx ikun wisq elaborat, però mbagħad kien ikun hemm kopji tiegħu li jagħmluh elaborat iżjed, jiġifieri u jagħtuh kulur, u f'dal każ kienu ppreżentaw lill-Kardinal Portocarrero. Portolan sabiħ ħafna, hemm ukoll mappa anzi tnejn ta' Malta wkoll jiġifieri tal-belt u dan tal-portijiet, jiġifieri dawn kienu jsiru propja bħala mezz biex inti tista' ninnaviga. Infatti il-kelma dak iż-żmien kienu jinnavigaw mal-art. Ma kienx jitilqu mill-kosta, tantu veru il-kelma hija kabotaġġ. Ġifieri kemm jista' jkun joqogħdu mal-kosta u mbagħad hekk kellhom bżonn jaqsmu malajr. Raġuni kien ikun hemm pirati u edewa li jista' dan. Allura jżomm meta jidħol il-port u mbagħad waħda mill-affarijiet li jkun irid ifittex huwa fejn ħajankra u t-tieni fejn l-ilma ħalli huwa jista' jabbi l-ilma u provvisti ma li żjed l-ilma x'mingħajr l-ilma ma toqgħodx. Fil-Mużew tal-Arti Muża insibu l-inkwatru oriġinali ta' Portocarrero. Il-kwadru jirrappreżenta lil Joaquino Fernández Portocarrera Mendoza. Din il-pittura hija attribwita lill-artist Franċiż Antoine Favre li kien ġie Malta fis-seklu 18 u baqa' hawnhekk sa motu.
Issa, il-kwadru jirrappreżenta dan il-personaġġ li huwa importanti ħafna, speċjalment fejn għandu x'jaqsam il-librerija pubblika, il-biblioteka. Mela, ħalli nifokaw ftit fuq xi dettalji ta' din il-pittura. Għandu il-parrokka li hija tipika ta' żmien tas-seklu 18. U mbagħad apparti x-xebħ li huwa importanti għax permezz tax-xebħ wieħed jista' jaraf min kien jew min kienet il-persuna li hija rrappreżentata, hemm l-ilbies issa f'dan il-każ qed iżomm il-berrettin f'idu u liebes il-kappa jew il-muzzetta il-ħamra bis-salib ta' 8 punti, ġifieri hemm il-konnessjoni ovvjament mal-Ordni ta' San Ġwan, u taħt dik il-kappa, taħt il-muzzett, liebes il-rokketta jew il-rukkett, ġifieri dak li lbies abjad iddekorat bil-bitzilla. Issa, f'dan il-każ qegħdin nħarsu lejn pittura fejn il-persuna hija waħedha, m'hemmx persuni oħra, però f'idu għandu dokument tal-parċmina importanti. Permezz ta' dan id-dokument li qiegħed f'idu aħna insiru nafu illi dan il-Kardinal Portocarrera ħalla il-legat vast tiegħu ta' kollezzjoni kbira ta' kodba li saret parti sostanzjali tal-librerija u fuq dan il-dokument hemm miktub bil-Franċiż illi qed jitħalla dan il-legat u hemm id-data 1760. Issa, din hija d-data meta kien għamel din id-donazzjoni lill-ordni. Jista' jkun li hija id-data tal-pittura innifisha, però m'hemmx dubju illi din il-pittura hija tal-tieni nofs tas-seklu 18 u importanti illi niftakru illi dik il-pittura li għandna ġewwa Muża hija l-oriġinali u mbagħad tinsab kopja kemm fil-Biblioteka Nazzjonali u hemm kopja simili wkoll fil-Mużew tal-Ordni ġewwa Clerkenwell, Londra. Għandna nkunu grati li din il-kollezzjoni ta' Portocarrero għadna nistgħu nożżuha u nixtarruha sa żmien tal-lum. Fil-programm li jmiss se nħarsu lejn il-ħajja u x-xogħol ta' Manuel Dimek. Għal darb'oħra.